Id-bassir tal-Kummissjoni Ewropea tal-Ħarifa huwa prova ċara ta' kif il-pjan tal-Gvern Laburista l-iżvilupp ekonomiku qed jagħti riżultati pożittivi. Star dan id-deputat Laburista Charles Manjon. Ir-rapport tal-Kummissjoni juri li tkabbir ekonomiku għal pajjiżna baqa' jissupera tkabbir ekonomiku fil-kumplament tal-Unjoni Ewropea. Manjon qal il-previżjonijiet ta' snin 2015 u 2016 se jibqgħu pożittivi. Huwa pożittiv ukoll il-qasam finanzjarju u l-qasam fiskali fejn qed naraw li d-deficit qiegħed jaqa' taħt kontroll, in-nefqa tal-Gvern, speċjalment fl-aspett kapitali, qiegħda tissaħħaħ għax qed nutilizzaw aħjar il-fondi tal-Unjoni Ewropea. Raġuni oħra fejn pajjiżna ra tkabbir ekonomiku tajjeb hija l-fiduċja min-naħa tal-Gvern f'min jixtieq jinvesti. Jiena nħoss li l-Gvern dak li huma miżuri interni qed jagħmilhom bisħieħ u qed jimplementhom. Il-fiduċja fin-negozju anke fors min irid jinvesti qed jikber, nista' nassigurak hemm ħajra kbira biex in-nies jinvestu. Diversi inizjattivi li beda jieħu l-Gvern fosthom ir-roħs tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma qed jagħtu l-frott mixtieq. Is-servizzi li nagħtu f'pajjiżna jkunu servizzi iktar ta' valur miżjud u allura ovvjament l-ekonomija tagħna tikber lieħ. Jikber iktar fost il-ħaddiema id-dħul tal-Gvern. Jiżdied ukoll mingħajr l-ebda pis ta' taxxi. Dawn huma l-għanijiet prinċipali l-Gvern Laburista ġabeda mixi fuq u jkomplu jimxu fuqhom għax qed jagħtu r-riżultat mixtieq. Manjon qal li dan ir-rapport qed ixejjen kompletament il-politika tal-biża' u tieħ ta' qalb tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil.